u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġbarna flimkien f'dan is-santwarju għażiż sabiex niċċelebraw l-Ewkaristija. Il-laqgħa tagħna mal-mulej fil-kelma tiegħu u fl-għotja tiegħu innifsu fuq is-sagrifiċċju tas-salib. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' Santa Briġida, reliġjuża, illi hi waħda mill-patruni tal-Ewropa. Se nofru talba tagħna b'suffraġġju ta' Viktor, Jane, Charlie u Emily. Sabiex it-talba tagħna tkun xierqa jew qabel xejn narfu ħtijietna u b'umiltà nitolbu maħfra lil Alla tan-noqasijiet tagħna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emi, bil-ħallejt mirijieti, tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġini, lill-Anġeli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Teħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuġġiek. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla għaruf Alla ben il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja għenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier għenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek l-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, int ħeġġeġt lil Santa Briġida biex timmedita l-passjoni ta' ibnek u rejta l-ħwejjeġ moħbija tas-sema. Għati lilna għaddejja tiegħek li nifirħu nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Galatin. Ħuti, jien permezz tal-liġi, mit tal-liġi biex ngħix għal Alla. Issa labt ma' Kristu. Ngħix, imma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-isem ta' Alla li ħabni u talilu nnifsu għalija. Il-kelma tal-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħ ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jinfittixt il-mulej u weġibni. Min kull biża tiegħi ħelisni. Ħarsu lejhu jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jistkenn fih. Ibżgħu mill-mulej qaddisin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ,
min ifittex il-mulej xejn ma jkun jonqsu. Nqumu bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja. Il-mulej jgħid, ibqgħu fl-imħabba tiegħi, min jibqa' fija dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċiepli tiegħu: Jiena d-dilja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha. U kull waħda li tagħmel il-frott jiżburha u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġajn daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn anfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxeb. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, titolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu disċiepli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Il-Knisja fl-Ewropa llum tiċċelebra l-festa ta' Santa Brigida tal-Iżvezja, waħda mill-patruni tal-kontinent Ewropew, illi kien tagħna il-Papa Qaddis Giovanni Paolo II. Għat li da il-Papa Giovanni II li aħna niċċelebraw lil Santa Brigida bħala reliġjuża fil-verità kienet miż-żewġa u om ta' familja, om ta' 8 tfal. Żewġet żgħira u rabbiet familja mimlija bil-preżenza ta' Alla. Waħda mit-tfal tagħha hija meqjusa wkoll bħala qaddisa Santa Katerina tal-Iżvezja. Hija mara, hija om mimlija bil-preżenza ta' Alla illi kellha influwenza qaddisa fuq żewġa u fuq il-familja tagħha. U xtaqet bil-ħajja tagħha mimlija balla illi tinfluwenza is-soċjetà sew tal-Iżvezja meta kienet fis-servizz tar-re tal-pajjiż u imbagħad f'Ruma meta marret tgħix hemmhekk. San Pawl huwa u jitkellem fuq il-miż-żewġejn insara jgħid illi il-miż-żewġejn għandhom iqazzu lil xulxejn. Jiġifieri fl-imħabba tagħhom lejn xulxejn u fl-impenji tagħhom lejn xulxejn u lejn l-uliet huma għandhom jgħinu lil xulxejn sabiex Alla jkun aktar preżenti fil-ħajja tagħhom u jersqu dejjem aktar lejn Alla. U sabiex bħala ġenituri l-ewwel edukaturi tal-uliet huma jittrażmettu
l-ewwel ħiel ta' Alla u l-esperjenza tal-fidi lil-uliedhom. Bħalma għamlet Santa Briġita u tant ommijiet oħra qaddisejn illi kienu strumenti u strumentali għal qdusija tal-familji tagħhom. Jibqa' dejjem jgħod dak illi tgħallem il-Knisja illi l-ġenituri b'mod partikolari l-om minħabba il-preżenza speċjali tagħha fil-familja u fil-ħajja tal-ulied bla ma jitnaqqas xejn mir-rwol tal-missier illi l-om għandha post speċjali mhux biss fil-formazzjoni tal-ulied u biex l-ulied jikbru imma wkoll fl-esperjenza reliġjuża, fl-esperjenza tal-fidi. U dan tallimulna Santa Briġida tal-Iżvezja. Il-qari tal-lum permezz tal-Vanġelu li smajna jgħallimna li aħna irridu ngħixu maqudin ma' Kristu. Fl-allegorija tad-dilja fejn Ġesu ixebbaħ lilu nnifsu mad-dilja u lilna mal-frijej, il-Vanġelu jistedinna sabiex inkunu dejjem aktar maqudin ma' Kristu. L-immaġni tal-Vanġelu hija faċli biex nifhmuha. Fera tagħmel il-frott jekk tkun imqabda mat-tsok, jekk ikollha fija il-ħajja tat-tsok, jekk ma tinxefx, jekk ma timraġġ. U dan jgħod ukoll għall-esperjenza tal-fidi tagħna. Aktar ma noqorbu lejn Kristu, aktar ikollna fina il-ħajja ta' Kristu. U aktar dak li nagħmlu ikun frott tal-għaqda tagħna ma' Kristu. L-atteġġjamenti, il-virtujiet, il-valuri, il-kliem li aħna ngħidu l-għażliet li aħna nagħmlu. Jekk inkunu maqudin ma' Kristu jkunu jirriflettu din l-għaqda tagħna ma' Kristu. Biżżejjed li wieħed ikun kapaċi ma jgħidx kliem barra minn postu, kliem żejjed illi jweġġa', kliem illi iġib il-ħsara fil-familja jew fis-soċjetà. Għaliex aktar ma nkunu qrib ta' Kristu, aktar nkunu nixtiequ illi Kristu jgħix fina. Din l-esperjenza illi jagħtina San Pawl fl-ewwel qari li smajna meħud mill-Littra lill-Galatin. Jien ngħix iżda mhux jien, iżda Kristu jgħix fija. U min jingħaqad ma' Kristu jgħidilna San Pawl isir ħolqien ġdid. U aħna fil-qalb tagħna inħossu jekk inkunux maqudin jew le ma' Kristu. Għaliex il-preżenza ta' Kristu meta maqudin miegħu inħossuha fil-ħajja tagħna. Inħossuha bħala preżenza ħajja attiva, dinamika. Kristu ikun qrib tagħna. Inkomplu nimxu l-qudiem fit-triq tal-fidi tagħna fuq l-eżempju u bl-interċessjoni ta' Marija li imxiet fit-triq tal-fidi. Timxi fit-triq tal-fidi jifisser illi tagħmel l-esperjenza ta' Kristu sew fil-mumenti sbieħ imma wkoll fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna li qatt ma jonqsu f'xi mument jew ieħor tal-ħajja tagħna. Timxi wara Kristu ifisser illi t-terra fuq il-passi tiegħu. Ifisser illi tipprogredixxi, timxi l qudiem jiġifieri tavvanza
issir dejjem aħjar, il-fidi timmatura bħalma timmatura fil-ħajja il-persuna tagħna. Kif iż-żmien, l-età, l-esperjenzi, id-batija li nġarbu jenuna nimmaturaw, insiru persuni tas-sew adulti mhux biss fi żmien, imma wkoll fil-erf u l-għaqal. Hekk meta nimxu wara Kristu, insiru maturi fil-fidi, maturi fir-relazzjoni tagħna ma' Kristu. Nkunu kapaċi nieħdu deċiżjonijiet li jmissu l-ħajja tagħna, tal-familja tagħna u forsi wkoll tas-soċjetà, imnebħin mill-imħabba ta' Kristu illi permezz tal-Ispirtu tagħmmar fil-qalb tagħna. Qumu bil-wieqfa sabiex irresqu it-talb tagħna lil Mulej. Nitolbuk Mulej għall-Knisja fl-Ewropa sabiex tkompli tkun strument sabiex il-kontinent nisrani ma jitlef qatt l-identità tiegħu, identità imnebħa mill-Vanġelu. Nitolbuk Mulej għall-komunitajiet insara tagħna illi xkejknin jew kbar jiltaqgħu sabiex jiċċelebraw il-misteri qaddisa, sabiex maqudin ma' Kristu id-dilja vera jagħmlu frott ta' opri ta' qdusija. Nitolbuk Mulej għall-ġenituri, speċjalment għall-ommijiet, sabiex fuq l-eżempju ta' tant nisa qaddisin bħal Santa Briġida ikunu mhux biss edukaturi tal-fidi għall-ulied, imma wkoll preżenza sinifikanti fis-soċjetà. Nitolbu. Bħalma Santa Briġida ikkonsagrat lilha nfisha għal Kristu u għamlet opri ta' karità, hekk nitolbuk Mulej sabiex tant insara fil-ħidma tagħhom ta' kuljum jikkonsagraw il-ħila, il-ħiliet, l-enerġija u l-imħabba tagħhom għas-servizz tal-Knisja u tal-ifqar fost il-fqar. Nitolbu. Ma dawn it-talbiet irresqu lil Mulej it-talb tagħna, niftakru f'dawk li jgħidulna biex nitolbu għalihom, dawk li jirrikorru lil dan is-santwarju fil-bżonnijiet tagħhom. Tolbu għal morda kollha fl-isptar, fl-isptarijiet, fid-djaru, għal dawk li jduru bihom. U niftakru fi xkejken Noah u fil-familja tiegħu. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox.
Il-għamu lej dawn l-offerti li aħna għaddija tijek tellajna fuq l-altari mqaddes fil-festa ta' Santa Brigida. Ħolna minn kull rabta ta' dinja biex ma jkollniex ġejti ieħor ħliefek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfow lubna il-fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet, jixraq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-aġeb. Għax bija interġa' sejjaħ lil bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu, u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżdejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-iżerx, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, nbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs, rat il-ħajr qasam tal id-disċiepli tiegħu qal ħudu u kulu bil-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċira ġarat il-ħajr tal-disċiepli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan kif tira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej xandru bil-fer għawmin tiegħek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Viktor, Jane, Charlie u Emily li oġbok istejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, ek ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp mal-Apostli, ma' Santa Brigida u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satna ikun li tridin kif fis-sema hekk fl-ard. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubiet bħalma naħfru lil min hu ħati għalik, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħek. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ejn aħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament mexxina bla qiegħda fit-triq ta' mħabbtek fuq l-eżempji ta' Santa Briġida u kompli l-opra tajba li bdejt fina sa ma temma għal jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.